Imdorrin narawh passjoni fuq il-palk bil-mużika etnika tal-grupp tribali, pero passjoni oħra għal Peter Paul u għal-proġett li għajn tfal fil-Filippini. Tkellimna miegħu dwar il-bidu ta' dan il-proġett. Pratikament f'dal-villaġġ m'hemm xejn, m'hemm opportunitajiet ta' xejn. Allura Father Joe challenge li għandu huwa li jistimulhom liż-żgħażagħ u jikkrealhom opportunitajiet. Apparti li jassisti l daw it-tfal li ħafna drabi jkunu qegħdin jiġru fit-toroq fejn qed jassistihom fl-ikel u fl-edukazzjoni, qiegħed jgħallimhom ukoll il-mużika. Qiegħed jgħallimhom il-mużika tru sormast professjonali li aħna qed nisponsorjawh minn hawn Malta u qed jitgħallmu l-mużika wkoll tru lezzjonijiet minn Skype li qed isiru minn mużiċisti bravi ħafna Maltin. Peter Paul tkellem dwar l-istudenti Filippini li rnexxielhom iġibu Malta l-esperjenza. Ġibna 4 studenti biex jesperjenzaw xahar ta' intensive music training. Kellhom l-opportunità li apparti li jitalmu ma' teachers li kienu qed jgħalmuhom fuq Skype, jitalmu magħhom one-to-one. Konna qegħdin noħduhom ukoll produzzjonijiet kbar mużikali u jibdew jarawhom kif jirrehersjaw u kif jaslu għal dal-produzzjonijiet. Allura, peress li rnexxa f'daqqa waħda interess kbir fil-proġett u l-għan u l-għini u għalli s-sena d-dieħla nerġgħu nistiednu 4 studenti oħrajn biex nġibuhom hawnhekk u nurruhom kif bil-mużika vera jista' jkollok opportunità. Apparti l-għajnuna li jagħtu l-volontira kollha jistgħu jagħtu wkoll is-sem tagħhom individwi li interessom li jgħinu f'dan il-proġett. Dawk li jixtiequ jkunu interessati iktar f'dal proġett jistgħu jew jikkuntattjawni fuq Facebook u jiena nieħu pjaċir b'mod dirett intihom ħafna iktar informazzjoni. Jistgħu jissapportjawna billi every now and then nikkreaw events. Fil-fatt għandna waħda pjanata l-Ottubru fejn il-liħ kollu imur għal dal-proġett u jistgħu jgħinu wkoll jekk hawn xi nies li għandhom strumenti tal-orkestra illi dawn ma jużawhomx qegħdin imwarbin x'imkien, nħeġġuhom illi jekk jixtiequ jaqsmuhom ma' dawn it-tfal tal-Filippini jikkuntattjaw lili u dawn l-istrumenti jerġgħu jiġu ħajjin tru it-tfal u ntuhom opportunità.